Il-missjo tinsab mad-dinja kollha b'120 uffiċċju li kollha jaqgħu taħt il-Vatikan. Il-kap tal-komunikazzjoni ta' Missjo Malta, Robert Farrugia, spjega kif intefqu l1,700,000 euro f'donazzjonijiet li l-Maltin taw is-sena l-oħra. Il-fondi li niġbru aħna dejjem nippruvaw nagħmlu proġetti sostenibbli huma dejjema, mhux proġett li għamilnieh dis-sena u s-sena d-dieħla mreġa' bżonnu, imma nippruvaw insibu proġetti f'daw il-pajjiżi kollha mifruxin fid-dinja fejn qed jibbenefikaw komunitajiet sħaħ mhux individwu wieħed partikolari. Wieħed mill-proġetti ewlenin li se jitwettqu bil-flus se jinġabru minn Malta din is-sena se jkuna l-Isptar St. Luke's fl-Uganda fejn hemm soru li ilha snin twal fil-missjoni, Suor Maria Goretti. Is-Sur Farrugia semma proġetti oħra li se jbenefikaw mill-flus tal-Maltin. L-iktar li nisqu fuq l-edukazzjoni, għax aħna nemmnu li adaptata it-tfal li jkollhom edukazzjoni jistgħu jgħinu l-familji tagħhom u l-komunità li jgħixu fiha, u anke proġetti fejn jidħlu l-ikel, pereżempju l-bini ta' farms u boreholes. Boreholes nagħmlu 20 ta' boreholes fis-sena biex jibbenefikaw komunitajiet sħaħ innaqsu d-distanzi li jridu jimxu u jkollhom ilma nadif. Robert Farrugia qal ukoll li Missjo Malta jħossib jgħin lil dawk kollha li jridu jagħmlu esperjenza fil-missjoni. Qal li din is-sena ntbagħtu 5 gruppi fil-missjoni u spjega li min hu interessat jista' japplika u minn hemm jingħata t-taħriġ li hemm bżonn. Il-ħadd li ġej id-Dinja Kattolika se tiċċelebra l-Jum Dinji Missjonarju u l-flus se jinġabru mill-ġbir fil-knejjes se jmorru għal proġetti tal-Missjo Malta.